Il-Prim Ministru Joseph Muscat aċċena l-bżonn ta' diskussjoni serja dwar il-kannabis u l-prostituzzjoni f'Malta, filwaqt li tkellem kif issa l-Unjoni ċivili trid tinbidel fi żwieġ. Dawn id-dikjarazzjonijiet għamilhom waqt il-Programm il-Ġimgħa fil-Pjazza fuq One. Dwar l-użu tal-kannabis, il-Prim Ministru qal li saru passi kbar fejn ġiet dikriminalizzat l-użu tal-kannabis u minflok jittellgħu il-qorti, issa ħafna miż-żgħażagħ li jinqabdu bil-kannabis qed imorru quddiem bord apposta. Innota wkoll bidla fl-użu tal-kannabis bħala mediċina. Illum il-ġurnata kif firmaw l-ekżew speċjalisti jekk minn sejjer żball, inti tista' tieħu tip ta' ħaxixa, tip ta' kannabis medika li tkun apposta. Illi din ħanitkellmu ċaru tont. Din l-iktar li jużawha nies li jbatu bil-kanser, illi tant kemm ikunu muġuwajn, illi l-unika mod illi ma jibqgħux daqshekk muġuwajn huwa li jużaw ċertu prodotti jgħidulhom cannabinoids illi jkunu magħmulin mill-kannabis, aħna għamilnija liġi. Il-Prim Ministru qal li huwa impenjat li jibda diskussjoni nazzjonali dwar l-hekk imsejħa recreational weed. Fil-waqt li jħoss li m'għandux ikun hu li jaqbad u jaqta' l-kundanna ma jistax u ma jridx jaħbiha taħt it-tapit. Kif hemm f'pajjiżi oħra, issa jien naf illi u jien l-ewwel wieħed imqatta minn ġewwa fuq din l-issue. Jiġifieri jekk tgħidli inti x'taħseb bħala Joseph Muscat, ngħidlek onestament imqatta minn ġewwa. Imqatta minn ġewwa bħala missier. U nifhem ukoll l-argumentazzjoni l-oħra illi jekk kemm il-darba tħallija out there mod illegali qed tiffavorixxi l-kriminali u jaqbel illi inti tikkontrolla u tkun taf x'qed jiġri. Dwar il-prostituzzjoni, Joseph Muscat tenna li wieħed ma jistax jibqa' jaħrab ir-realtà. Qal jekk irridu nkunu ipokriti nistgħu nagħlqu għajnejna għas-sitwazzjoni kif inhi fejn pajjiżna jissemma bħala post fejn ikunu traffikati n-nisa. Jemmen li issa għandha ssir konsultazzjoni biex nirregolaw il-qasam b'regoli serji u b'liċenzji biex ħadd ma jqarraq bin-nies u ħadd ma jkun skjaf. Tenna li se jagħmel dan għaliex ma jridx ikun Prim Ministru tal-apparenza biss. Imma naħseb li wasal iż-żmien u nħoss li f'dan it-tieni mandat jekk il-Poplu jagħtini l-fiduċja dawn l-issues li forsi l-ewwel wieħed ma kontx kuraġġuż biżżejjed biex niffaċċjhom fl-ewwel mandat nibdew tal-inqas nitkellmuhom. Dwar żwieġ bejn persuni gay kien iktar ċar. Issa trid tissejjaħ żwieġ u tkun meqjusa daqs kull relazzjoni oħra. Ħajinbidel xejn ħlif l-isem. Imma naħseb la darba rajna f'dawn it-3 snin illi ma waqgħetx id-dinja, ma nfetħux bwibien is-sema illi daħħalna l-Unjoni Ċivili, imbilli tnejn min-nies illi jitlu f'Unjoni Ċivili minflok ngħidulhom Unjoni Ċivili ngħidulhom żwieġ, maħna ħankunu qegħdin nagħmlu xejn eċċezzjonali.